Il-qorti ddikjarat li hemm biżżejjed provi biex Francine Farrugia titqiegħed taħt qatt ta' akkuża brabta mal-każ ta' frodi fil-Kulleġġ Malti għall-Arti, ix-Xjenza u t-Teknoloġija. Dan ġie deċiż wara t-tieni smigħ tal-kumpilazzjoni fejn Farrugia qed tiġi akkużata wkoll b'ħasil ta' flus, miżappropriazzjoni u serq ta' aktar minn 2.3 miljun euro minn dan l-istitut edukattiv. Farrugia li kienet manager fis-sezzjoni tas-salarji tal-MCAST bħalissa tinsab sospiża mill-impjieg tagħha. Il-ġimgħa l-oħra hija ngħatat il-ħelsien mill-arrest fuq depożitu ta' 50,000 euro u garanzija personali ta' 25,000 euro. Dan fil-waqt li trid tiffirma l-asta tal-Pulizija ta' ħal-qormi kuljum bejn it-8 ta' filgħodu u l-4 ta' wara nofsinhar. Sa issa Francine Farrugia għadha miżmuma taħt arrest peress li għadha ma ħallsitx id-depożitu li ġie ordnat bl-avukat Peter Fenech jitlob lill-qorti biex ivarja l-ammont tad-depożitu. Fil-fatt tas-seduta ta' tlieta Farrugia kienet eskortata il-qorti minn gwardjana tal-ħabs. Il-qorti se tistenna r-risposta tal-Avukat Ġenerali biex tagħti deċiżjoni dwar din it-talba. Intant l-unika xut ta' tlieta kienet Valeria Tart, direttur tar-riżorsi umani fl-MCAST. Dwar l-akkużata hija qalet li Farrugia daħlet taħdem l-MCAST fl-ewwel ta' Diċembru tal-2019 u kienet tieħu ħsieb il-pagi. Fil-qorti l-avukat Fenech irrimarka kif fl-MCAST is-sistema hija waħda ta' free for all fejn irrimarka fuq ċifri differenti li nataw fix-xhieda li ħarġet s'issa. L-avukat staqsa fost l-oħrajn kif jista' jkun li ħadd manduna b'dawn id-diskrepanzi kollha fil-ħruġ tal-pagi tal-ħaddiema.